Merba laħwa nilqakom hawn ġewwa l-istudio għall-episodju ieħor spettakolari ta' Fil-ċina ma' Tom. Illum jiena se nurikom riċetta kemmxejn differenti u hija riċetta oriġinali li sibt jiena u naħli l-ħin fuq Facebook. Hija forma ta' pizza roll. Sorry, waqgħet fiż-żibel. U l-ingredienti huma dawn: għandna la klassika passata, għandna l-peperoni, għandna l-ġobon, il-bajt u għandna l-aġina tal-puff. Se niftaħ l-aġina tal-puff, niftaħa fuq il-mejda billi nuża l-lenbuba tiegħi u nippruvaw naqsmuha f'sitt biċċiet. Il-fażi li jmiss tinvolvi il-ħakk tal-ġobon, imbagħad nitfgħu kollox ġobawl. Issa li rridu nagħmlu nitfgħu kemmxejn passata fuq naħa waħda ta' dawn it-tliet settijiet tal-aġina li għandna, nitfgħu fuqhom imbagħad naqra peperoni, imbagħad inżidu naqra ġobon minn ġolbawl għal fuqhom u nagħlqu it-tliet aġinijiet. Mela il-passata nistgħu nidilkuha ftit b'kuċċarina żgħira ħalli naraw illi nimlew in-nofs sew. Kif forsi tistgħu tosserva, żidt il-passata, il-ġobon u anke il-peperoni u issa wasal iż-żmien li nagħquhom. Biex nagħquhom sew jeħtieġ illi nużaw furketta u nafsu mad-dawra tal-aġina kif qed nagħmel issa. Kif tistgħu taraw, maloqin ħelwin ħelwin. U issa wasal iż-żmien biex sakemm jisħon il-forn u nitfgħuhom hemm ġew għal bejn kwarta 20 minuta qabel iridu nattuhom b'kemm xejn bajt ħalli jsiru sbieħ. Law huma lesti miksijin bil-bajt, issa wasal iż-żmien illi nitfgħuhom ġol l-forn. Mela milli jidher l-aġina puff, il-puff jazzew u għandik la straordinarja u d-dimi. Wara episodju ieħor u suċċess ieħor, nixtieq ngħidilkom grazzi mill-qalb tal-segwuni kull ġimgħa u għandkom il-paċenzja taraw il-video kollu. U nixtieq ukoll inħallikom bil-messaġġ tas-sotu. Grazzi! Grazzi! Grazzi!